Siete dog. Tal vecchio che accendi? Le. How much is that dog in the How much is that dog? Right? How much is that dog in the window? Na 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 na. Mela, dak huwa mhux for sale, ġifieri. Ma kif determinaw ekkur. Not for sale. Ħanibdew nilqgħu dil-erba' mistiedna għall-lum għax għandna ħafna preparata li jagħmu nibdew l-ewwel. Mistiedna tarawha kuljum. Din dejjem pulita. Dejjem pulita, dejjem mala sabiħa. Kemm hawnx differenti llum. U dejjem tisbih bħall-inbit, imma mhux ħalli noqogħdu hekk nfaħru ħafna. Li ħalli nagħmlu għadha, ħalli ngħidilkom esperjenza li għaddiet minnha, din kienet għaddejja waqt program live. U waqt li għadija waqt program live semat splużjoni kbira ma setax tħares l-ura tara x'inhu jiġri, ovvjament għax kienet għaddija waqt program live imma qabżet qabża nobis, ovvjament ħadet ħażda kbira, imma kellha tibqa' għaddejja miskina ma f'din l-isplużjoni fil-program live. Nilqgħu magħna lil ħatlif Angela Agius. Nagħtu merħba lil Angela. Wa, madam. Grazzi. Nistidnek oggi fl-ewwel seġġu. Illum qed narok bil-qalzit normalment narok f'ħafna l-bies. Għatlek il-differenti. Skatti kun daqsxejn differenti llum. U joġovni. Nonorakom. Joġovni. Grazzi, grazzi. Mela, xi ngħidi interessanti. Kien iżgur interessanti. Kont għadha waqt program live u tisma' splużjoni. Qabel ma kenniex l-apparat ma kienx daqshekk sofistikat kif għandna llum, kellna dawk il-bozzot żgħar jixalu, jissettjawhom ftit qabel ma toħroġ on air, idawruhom għax bejn programm u ieħor naturalment idawru biex ikollok id-dawl issettjat fuqek. Jiena għaddejja bil-programm bdejt l-introduzzjoni u jidilli li konna rrankajna ftit mhux ħażin, f'daqqa waħda nisma' plaħ kbira. Taf kem konna rigid meta fil-passat, ħaris ċlura imma bist qabża qudiem il-kamera ġifieri telespettaturi tagħna ndunaw li ġara xi ħaġa. Kif waqafna l-break irrealizzajt li waqgħet waħda minn dawk il-idwal eżatt warajja. Todda b'waħda wkoll. Ifimni ma kinitx daqshekk viċin tiegħi imma l-ħoss li għamlet daqs li kieku kienet splużjoni. Mamma mija. Ma ċentija għad zgur dik. Ġila ħassejt kometa, ekta, ġila ħassejt kometa. Ejju. M'għandix dubju minn kif tkun spazju. Mela, it-tieni wieħed li għandna huwa mistieden lili kif għadhom kollha fuq xulxin. Fil-fatt, dan ħadem ma' ħafna nies differenti fil-qasam tal-ġurnaliżmu. Imma darba fost oħrajn kien li bes ħwejjeġ hekk każwali u ġelov joħroġ malaj biex jagħmel intervista lill-President ta' dak iż-żmien li kien Dr. Ugo Mifsud Bonnici. U kellu jmur casual flok partikolari mezzi kulħadd kien pulit. Ovvjament. U da dejjem bl-ingravata. Da dejjem bl-ingravata u bis-sud dejjem pulit nafu. Sinjuri, ta' novella! Website tajjeb. Grazzi. Ta' fal taħdejk? Ħafna. Eh? 40 sena. Jina għandi xi ħaġa. Tan, forsi tajdinna naqra fuq u da. Għandi dal-flok. Xi tajdi fuq? Kemm jixel? Jixel naqra, x'ġar eżatt, tajdinna. Fil-fatt jiena kont ġurnalist u ma kontx xogħol dakinhar u niftakar kien ċempilli l-Head of News għalli tagħhom li pjaċir għalli ejja u għodli fl-newsroom biss kemm taqra l-aħbarijiet imma m'għandekx coverage. Tifier ma kontx xogħol, mod kif kont kelli top shocking yellow. Natu jom uġewa naqra l-ħabariet u namil dana. One fine time ċempel xaħat li kienem press conference urġenti, għalli ta'nom li pjaċir mur fis-sala tal-ambasċaturi fil-palazz presidenzjali. Fejn inti meta tmur press conference tal-presidenti di kollok il-protokoll, kollok ukoll il-dress code. U minn sala kulħadd konservattiv li bez dak id-dark suit u jiena nider hemm fin-nofs biex nintervista l-president. Imma almenu der, tik. Però di għamil ni għacċare, biex ma kienx jaf, ma jaħsibx li li besittu biex jider. Però kombinazzjoni. Kombu l-isfar, għax l-lum kombinazzjoni bl-ingravata safra. Kombinazzjoni. Mela, mini miss? Li miss miskina dil prasfar jiġru għarajax, nisma ħafna prasfar taħħa. Però laħħa l-ektar wahda reċenti li smajt, tela taqra l-qari ġol knisja u jutila spiċċat bil-qehta z-zarbuna liħ u tela taqra b-zarbuna wahda. U insomma nqalat waħda tinkiteb waqt li taqra l-knisja b'żarbuna waħda u bil-maskra u tant kienet prospora kbira li qatt jiena ma fhimta sew ħadd iżbjega ħinna jgħid fil-fatt nilqgħu magħna lil Xaxa.
Hello! Iż-żarbun l-aktar tajjeb. Kif inti xaħ? All right. Jina xaxa illi nafa ħafna żmien, eħe dejjem, dejjem minna hekk, dejjem xi ħaġa differenti. Ġara jdinna fi ftit krim, ġara eżatt da kienet. Funeral ma kienx kien funeral. Kien funeral. Ma kienx kien funeral ta' tziju tiegħi li jiena kont close ħafna, kien jisu missieri għalija. X'in wasalt għajtu li għax qallu rid ikellmek il-fader ġat ger fi xtem. Għalbejt, kif m'għandniex qari, m'għandniex qari, fimt, u ħadd ma qalilna xejn. U għalli jint għalli mur fil-sagristi, mur fil-sagristi, għalli jint ħataqra l-ogħal u t-tieni u t-tielet qari. U jien qed l-ogħal u t-tieni u t-tielet qari. Kif ħanaqra l-ogħal qas bi studjajthom, għalli dawk għaliex ħadd ma jrid jaqra, mort posti, kont it-tieni bank. Issa kemm qed narhom għajjat li daskin gerfixt x'malħaqx rajthom l-ewwel it-tieni u t-tielet qari, jien qatt ma qrajt l-ewwel it-tieni u t-tielet. U jien u tiela. Jien u tiela jkun hemm il-wajer tal-fan, nitgerb għaw timbaram li siqi, iż-żarbun ġien il-wiċċ għalih u l-qiegħ għalih. Bil-ħasħażin dak x'għajdulu li tmur taqra fuq. Lamboni. Eħel, x'għajdulu? Lamboni. Mort fil-lamboni, insomma, u bdejt naqra u bdejt sejra l-immu l-ewwel u t-tieni ma nafx hekk l-ewwel rajtix it-tieni u t-tieni rajtix l-ewwel u t-tielet. U si postet san sponsorjali u jien bqajt għaddejja. Ejja ħa mmorru għax imma bdejt ħares lej żgħajja bdejt kif ħa ninżel minn hawn fuq. Kif ħa ninżel minn hawn fuq x'oqla għalija ħallejt il-maskla ma femgħuniex kien. Jien kontent. Fimta? Indunajt kemm kienet eċċitata xaxa. Għajt il-verita għalġu la fimta kelma. Le, għax il-bat il-fti, teja nejdu. Il-bira du ġej, għax il-fader bada jiddu xinni ta' għamil. Fim de sejra jek, u laqqa san l-sponsor jali, u nkella nejdu fl-imkien, xej jibqaj ta' d-dejja. Inżilt minnem, bat il-żarbuna l-oħra, naħħejta, tfajtom fidejja, tħalt fil-sagristija, panikjata n-nisħar zura għun n-nizla minn fuq l-artal, bla żarbun. Għalix ġarret l-għom li pjeċirina ma nħodċ il-bot, għom naw nishtiq najdom hello, San Paw Bazilika Rabat, sewa dak il-knisja tagħna, u għat l-għom li pjeċirina tluħalli mmur minn fuq it-suntir, nimxija u nġib żarbu. Għalix namet l-mur li fuq il-bank u għem il-handbag u ġibu. Mar, u l-boyfriend tiegħi għal dak ħajħu, l-handbag għallu sa tagħmel, għallu dak tiegħi. Da kollu waqt il-qudissa l-funerali. Għabez da għallu, le da mux tijak, dak ta' xaxa. Ewi, għallu, dik xaxa tijaj. Somma, bali kbir. Imma kif jieti tkuni? Dejjem. Jieti tkuni. Tal-dusa. Imma temmelli ġu għarajk daw l-affarijiet. Unitħol kaxxun. Dejjem. Ek, ġiviri, jek ħalkun hemm xara fi plat, jow jinsew plat. Għajt li tijak. Tijaj satku. Mela, biex naqdu il-mistednin ta' għallum, dan fil-fat. Darba minnom, għas mill-ismajla mux inqas, għalek għat il-kohanet ullum ukoll. Darba kien Monte Carlo f'Gala Dinner, kien hemm xi 1500 ruħ. U kollox kien maħdum perfett, kollox eżatt. U kien hemm waħda Taljana u weħlit il-attakkuna nsertat ma' dvalja tal-mejda. U miskien marbixxejna. Gala Dinner qed nagħmlu. Gala Dinner, marbixxejna u spiċċa kollox mal-art. Ħajra kontalna u sinjuri għatu għajba l-Thomas Fennec! Hello! Għadlek postok! Għadlek postok! Għadlek postok! Eja, rok! Għadlek postok! Għadlek postok! Għadlek postok! Għadlek postok! Għadlek postok! Kif jien? Dażgurni timdorri u tħobbu mu? Tela, tela. Alright. Alright. Ġara dakin għal-Monte Carlo, fif titklimux? Pratikament dakin gala night kien hemm iktar minn 500 ruħ, kien hemm 1500 ruħ, International Congress, nies mid-dinja kollha. U minn kien hemm dejja tfow fi wara li kilna imma kien hemm għatemi ovvjament il-platti u kollox fuq il-mejja tfow fidlam biex tibda x-show tal-Sporting Club, jiġifieri show kbira, li qablu tal-attakuna qamet biex tmur it-tojlet u ġibda tidvalja kollha fuqi. U xejlu dawlu jisibu l-affarijiet kollha fuqi. Ġifieri intu kolli se jishom jiġu fuq hekk l-affarijiet, sa ngħidu. Il-tqajtu, vera. Dawn iktar hekk sofistikati naħseb Anġela u Leta. Normalment nix funeral wajt fija u koll. Isma, jina ta' xajn dilkom, zgur li ma ta' fux sejġ, jintom ġejtu għonek rilassati, jadim fil-kompanija ta' għana. Ma tafx kemm għanna tension fuqna. Kifat? Dejna mom wara, moħħi ġibtu li da' seke, bil-ħsibijiet. Għet jitkelmu għalina dam. U koll. Inti, Tom, inti relax? Da, relax. Jina bdejt. Pero, smajt li saqsejt,
Għabel xejn ixtieq nirringrazzjaw ħafna lil-diversi, diversi nies fosthom il-Baħt Azra Bentana lil Dungeon għall-ħwejjeġ għall-istajling u għall-paċenzja. Nixtieq nirringrazzjaw lil-Lotion Beauty Spand Academy għall-irtok u anki għalli joqgħdu jismgħuna qabel il-programm neqerdu, speċjalment lil Antonio's Barber Shop li huwa l-barbir uffiċjali tagħna, il-Beauty Team, Antonella Vella minn Beauty Team. Chic Med Aesthetic Clinics, il-Twaco Opticians għandu ċalietu contact lenses u jħan għajt il-verita. Din għat li rridu nirringrazzaw l-ċaħatu jim għandix il-karta u għat niftakarom kolla bla men. Fejna, supposti ringrazzaw. Grazzi l-dawin nis għalli. Grazzi ħafna. Wara nofsinar jgħamlu għan idru naqra ħjar. Tajjeb importanti ħafna. Imma tara. Tara kem tallem ux. Daħal fija. Dis-sena kienet esperiment li kummija ju irnexxa. Għan għajdu l-verita. Bdejt tħossok ilek wis waħdek u forsi xtaqt ikollok naqra firek. Naqra nar. U daħħalt nimijak ħinkollu biex hekk tgħid. Naqra abus. Naqra kulu, naqra sfaj. Le le le, ma le le, l-verità. Ara, ma ħsibx li ħa naqbel daqshekk miegħu fuq it-televiżjoni kemm ma naqbilx id-dar imma irnexxinna. Eh, u jiena di għamil ta' mas tatlu rajin jien jekk ħalli nkun hawnhekk li ħan ħoss ħalli najdu. Sissa. Sissa. U sissa d-norra għedna u għek. Sissa fadalna. Ma nsamma, ħan morru għasti reklami, xinni ġulura ħan nibdew il-lob tagħna, il-sorprizi, ħafna affarijiet. Nilabu, l-ewel loba mil-klim għal-fatti. Drajna din il-loba jissa li Christian Harding, il mużiċist, pjanist, kantant tana, maestro, jintaj tutitu ta' maestro. Jena, għana, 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 kif jaħseb fuq. Tajjeb, tlaqna. L-ewwel wieħed? Il-funtana. Għalli l-ewwel suġġett il-funtana. Il-funtana. Li waħda? Tal-belt? Il-fortuna. Il-fortuna. Ma kif? Stenne, għaw ma darit lekx. Jien ġa kont ħanejna kien dawru, għa? Ma mur fil-funtana tal-belt. Kif rajt għal darba? Il-funtana. Il-funtana tal-belt. Lele, il-fortuna. Dik tit nitsku, ma tiġi tkunu l-funtana. Ek tit teżdit il-funtana. Għax il-funtana kienem tal-im, għaret kuna nil-taqaw fl-imkien qabel u l-ek. Il-fortuna. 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 Ifem, kultant iva, kultant le. Imma taħsbu li t-twilet bil-fortuna, jew jottajt isma t-twilet fortunat, jott t-twilet zvinturat. Naħseb ija. Jena naħseb li t-twilet ta. U le, jena ma naqbilx ma kom, I'm sorry, għax illum nistan kun fortunata, għada sfortunatament jinqala li xaħġa nejt il-marelli kem jinn sfortunata. Skont il-kuntest, izmin u l-familja, ġifiri jena nemmen illi jikunem element ta' fortuna, pero tista taħdem għalija. Rispett kollu lejk. Taf kemm il-ħobbok, ma tħossok xfortunat għandek ix-xogħol li għandek, għandek in-nies iħobbok. Ix-xogħol ħdimt għalih. Għamilt is-xorta. Għamilt is-sakrifiċċji kbar. Imma le, ma. Eżatt. Ija, ma flima sens għal-għal. Imma li, għaw min jieġi kollox easy fil-ħajja. Ma għaw min fortunat. Pero sekond, pero taf xtallimt jena, taf xtallimt, jinġi li kelli, le, vera. Forse ħanajċa jinġi li kelli ħbibti, għajħaf kompetizzjonijiet gbar. U kienem, kien u minn kien il-competition dirett tagħhom, kellhom kollox fi platta d-dib. U kellhom forsi l-familja ftit iktar tat-tajjeb u da. Imma xorta f'dak il-każ ma rebħux dik il-kompetizzjoni. Għalhekk waqft kanta ġifieri. Jien qtajt qalbi mill-bini. Ismani, mhux għax ma tkun sudisfat dak li għandek, imma n-nies ma jkunux jafu kemm il-sagrifiċċju għamilt. U kem, u għadna namlu kontinuament, iġifiri, ma nox għanna għodnejt jena fortunata. Jena normali, naħdim talija
Le, xintat ma tħossokx fortunata? Le, minix fortunata. Fortuna għalija, min ma jaħdimx għalija u tiġiħ fil-plat. Jow inkella, jina... Pero ma naf il-ħadd li jista' jkun tkun fortunat darba, pero mux ħajtek kollha, ħajġek fil-plat kollox. Dik għandu possibbli. Jo skont fiex ukoll, għax inti tista' tkun fortunata. Kunet fortunat ħaġa u ma tkunx fortunata. Min ta' tajbin tiħdim talija wara fejn wasalt. Fis-sens ħantik eżempju. Per eżempju jiena, ħantik eżempju, mela jiena nħossni fortunat illi għandi x-xogħol li għandi. All right, dik però mbagħad biex dom teħdem tal-ieħ. Ċek, jamma kont kapaċi għalih ukoll. Iva, imma titaħdem għalija wkoll. Għax kifet raġuna, s-sibta għamur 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 kif kulħadd jgħidha speċi. Ix-xuftejn jew ix-xuftejn. Ix-xuftejn. Ek, nistgħu ifissru affarijiet daw. Mela ħa nibda minn din l-ewwel mistoqsija. Meta kontu forsi jiżar jew anki issa. U taraw persuna hekk li għandha kongrazzja magħha jew toma tħarsu lejha x-xoffa. Hija waħda mill-affarijiet li tħarsu lejha. Ħaġa ma mhux se ngħidha. Fil-verità, xaxa, anke meta tkun qed tagħmel il-makeup, l-ewwel ħaġa li tagħmel trid toħroġ id-definition tax-xoffa. Kultant tkabbarhom l-ħab ngħidilha xa please għax inkella jqogħdu għaddejjin ħafna kummenti jiġifieri trid jew ma tridx jgħaddu kummenti fuq ix-xoftejn. Xoftejn. Palissa it's a trend. Imma jiena nifhem. Meta kont żgħira u kont indoq il-banda. Fim, ix-xoffa kienet toħroġ il-ta' fuq kienet toħroġ kbira. Allura, ma. Immissa ma tiddejja, stoħroġ dok ix-xoffa. Ma għandi ritratt kont noqtek. Għandi ritratt dizajn għajek. Għadek id-doqxa. Għadek id-doq il-banda. Għadek il-banda. Għadek il-banda. Immissa. Xkont id-doq? Għajtilla, għale. Tistaret ħanna fija, xkont id-doq? Kont id-doq il-kwartin, kont id-doq il-attavin. Vera, kont id-doq. Kifet is-semmiħu? Isom xipilloli. L-attavin, xinu ba? Għaxin bes li kont zaħira ħafna. Jina għadda, ma nistaħal li kont li ħriġ tindoq Malta. Kelli 7 years. U id-dek kienu zaħar ħafna, u għallura kienu jazlu li instrumenti zaħar. Bix il-għakot. Lid-dob xuftej kien ifir. Għu bidejja u kwa. Issa naddu għalli bissa xni, naddu għalli bissa xni. Ġeja ta' l-għallu naħseb. Sindikajri. Sindikajri. Il-Malti. Taħsbu li huwa sindikajr. Dik is-sabiħa tal-Malti. Tomas, għadda xda Tomas. L-antik kien hawn iktar millum, illum naħseb ma tantx hawn minn. Għandek is-social media. Għandek il-Facebook. Social media. Fuq social media ma. Mhux xorta sindikajr. M'għadix mittieqa. Jew mhux wara l-purtiera ħasira. Fil-fatt il-ħasira, mhux ħasira, il-persjana tisfel tkun apposta ftit. Elenkata ħalli tkun tista' tħares minna. Jiena naħseb personalment illum żidu iktar. Għax illum jekk dik m'għadix ma' dak ħa tkun taf mill-ewwel, mhux toqgħod tista' sex tara Facebook jikbu mill-ewwel. Jekk xi ħadd tagħmel xi ħaġa xi ħadd l-istess ħa jikbu Facebook. Issa daħlet taf kif? Daħlet moda. Xaħġa sindikajri kienu eżempju. Issa ħan saqsi kom diem, ma kunu onesti. Ħan nippruvaw. Intom sindikajri. Ija ta' nħobb nkun naf. Etom. Ma naħsibtu. Jiena ninteressar nkun naf, mhux vera inti tħobb nkun taf. Tħobb nkun naf. Min jaf kem tisma jint? Nisma, ma nisma, ħafna. Waqt li għandu xaħrom u dikek u dikek. Stejjel, kollox. Le, aħna jisajħu la, metan s-sindikaw, il-riċerka taħna. Ekku, il-ġurnalisti. Forsek, namlu riċerka. Jina li rritin kun naf, per eżempju, bħal mamiltu intom, intom mamiltu riċerka fuqna. Jina niprofa namme riċerka fuq n-nis li kunu sejkunu mijaj fil-programma. Ma parti kollox, u għajjis, għanġa, ċaħti għedi la xaħġa. Tu pjaċir tisvek, minna ma għodġaw il-ħad dejja. Ifem, naħseb hija fin-natura tal-bniedem li kullħad jisma ġifem. Jimman id-dejja. Jimman id-dejja. Jimman id-dejja. Miksa jimpastar di għat. Meta morru niklu fil-verita maħbib tal għek, top, il-verita li tisim. Minar ma t-wedġa l-ħat. U da, pero, maħxek t-ġurkom xpali u koll. Mellux semmejta u koll, di maħx fej konna. Illi għaxi naħdem dan xol, inni stem barra u dinna mela ċari, ma nkunx naf.
Alright, Angela ħarba tiegħi, però nkunx naf x'inhu jagħmel kulħadd. Tiġi xaqsu tisma' vera dik ġala hekk, vera dik m'għadix miegħu, vera jasbu li aħna nkunu nafu fuq in-nies tat-televixin. Huwa anqas li kieku nkun naf ċertu affarijiet. Imma jinsi pretendu tgħidilhom. Iżommu għalik. Limis! Limis! It-tempra! It-tempra! Tempra! Oh my god! Għamur mill-ewel, ma nistax! Shane, Shane! L-istess, eh? Ta' bżil komma laj! Jina ziet kalma minnek, għallik, ta' Lele, jina kalma ħafna. Ħarid la minn Angel, la minn Angel, ta' bżlek. Dikka tal-familja, jina vera namli. Aħna nġu minn xulxie, aħna kuġini jina xulxie. Pero jina ziet kalma minn xulxie, jina kalma ħafna. Imma mbagħad meta tasal fċertu limit, nintilef. Nimmaġina kek, eħe, li id-dum tiġma per un bat. Iva, Iva, imma ma toqt il-bot minni. Ta' bżila u kolt. Imma li tinsan bat jaw inkella. Le, jaddil imbat. La darba. ċettajdu, għed tinstema, bil-li għed t-tkellem taħt l-istema. Għed t-tkellem taħt l-istema. Għed ħafna u kol. Uwe, man. Eġrinto, bet li t-tkellem bżilkom ħafna. Għaj, ma jgħu, għed namlu l-lum il-sorpriz, il-daw xena ta' Inti ma kwile. Paċenzjus, pero il-difetti huwa li ta' bizni with the wrong people. Ġifiri, għax tabuża minnhom. Eh, ġifiri, tabuża bihom. Ikollok ġurnata back to back, tara l-kontrarju, mbagħad kumma nies li inti komtu magħhom. U hemmhekk toħroġ il-rabi li jkollok li mhux suppost għalihom. Tgħid li fuq Angela ta' bżilha, x'tawil. Ma tantx ma' Angela. Isma' nil-mara. Ngħidlek Angela mara onesta. U jiena wkoll aħna nbagħtu minnha. Il-problema hi li meta tkun onesta xi kultant ma tkunx falz. Ħaj minn ħaj ħobbok u jħobbok vera u jew inkella jdejqu għax inti onest. Jiġifieri aħna m'aħna flux inkunu falsi. U jiena Angela nara ħafna fija f'dak l-aspett minn għalija, onesta, kanda tgħidlek xi ħaġa dejqita xi ħaġa jew jien naf ħa tgħidlek. Jiena ma m'hemmx ma ndurx mal-lewża kif jgħid il-mal. Inkella mhux ħa toqgħod tiġi tilaq, fil tagħna x-xogħol tagħna naraw ħafna minn hekk u mbagħad mu wara tifhem jiġifieri jiġru daw l-affarijiet ġraw anke personali. Aħna hekk, aħna straight to the point. Isem, forsi Angela diplomatika għaliex anke fuq ix-xogħol tagħha, tippreżenta hekk huwa jien ma nafx inkun diplomatika. Vera. Veru. Għalita tajba. Mela, suġġetti ħor ma l-ajra xi ridu għaddu għalli jmiss. L-ajruplan. L-ajruplan. L-iktar darba li sifirtu il-bot. Dan. Jiena mort il-Kanada ma dak. Il-Kanada. Jiena mort il-Kanada. L-Australia fjumi għal-jomej. L-Australia għal-jomej. Iżjed dom t-vjaġa, għamil dom t għamil seminar, għamil t-għem, u ġejt l-għul. T-nejdi kom storja. Għannina ħafna ħbib, jina 15 sena ħbib. Darba minnom għalli ħammur, għalli rrit naqbat l-ajruplan, fejkin il-pajis. Ta' kaxja. Fejkin il-pajis. Konsejra Iceland. Le, le xi post hekk. Iceland u għamma l-Italja. Insomma, għalli li ħammur għal-post u mbagħad qed nisma' fuq l-aħbarijiet li waqgħada l-ajruplan. U dam ma laħqux. U jien ħassna ħassej ġismi hekk nisil ċempilt ir-rose kont. Bil-mara tiegħu żemm l-għamina. Kreċċa l-ajruplan li kellek titla' fuq inti. Kellek kien telaq mill-Italja u kien li nagħti, kien kreċċa u awtila. Kien ħabbar mal-hangers. Mal-hangers li kien hemm ġol airport. U ma kienx ġi għalina bqajna nistennaw hemm. Imnella. Qatt ma ġi għalija, ġifier kemm ġi għalija. U kont daqs kemm imur qabel jiena l-ajruplan. Imnella. Mhux darba tera. Xandili ħafna xi kont. Aħna meta. Nasar tard tkun l-imkien imma mhux l-airport. L-airport kien hawnhekk qabel. Inħobla sumu dik il-darba. Darba minnhom miċċili. Miċċili. Jiena niftakar. Mill-Arġentina kont sejr iċ-ċili u miċċili għall-Kanada. Kelli vjaġġ twil. U niftakar kif wasalna fuq il-muntanji, dawk il-muntanji li kulħadd biex darhom, dal-ajruplan qabad jaqbeż u kulħadd iġġenna bdejt nagħtil taħdejja bil-pont. Ħames minuti. L-aħħa li sifirtu. Jiena ma nħobb sifer, jiena kull ma sifert ħajti għandi 55 sena darbtejn biss. Veru. Ironikament il-programm Destinazzjoni Kanada ta' Television Malta kont il-producer tiegħu, però batt li n-nies jġibu li l-filmati mill-Kanada. Ma nħobx insifa. Kollok xi programm ma nħobx. Anki jiena nidħol. Namorru flimkien. Namlu production team bejnietna u mordom. Mbagħad morna baqgħu Maltin mad-dinja kollha tal-immigrazzjoni ġifieri Kanada, l-Amerika, l-Brażil.
menx nitfem il-Maltin marru t-tim u jimman murċ. Le, u għak nemmen neħe fil-Fortuna s-Fortuna, xe għatma t-għadat t-tibta program, minna stambu r-tibta. Mela, leħdimna, leħdimna. Li mi, soħra. Kont immurki, kont għal-axħar. It-tiċ. Da xaxa, da fidej xaxa nistaw il-ħarru. Stiċ. Ta xaxa. Le, le, mux it-tiċ ta xaxa, illa li xaxa taħdem għafna. Ma, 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 Jew mit-tieċ jew anke miż-żwieġ, ma nafx, kulluha kif tridu. X'għaxa naf? Jiena jogħġobni t-tieċ tiegħi. Forsi Nicole il-party. X'tagħmel? Nicole ikna aktar fit-tieċ ma' ġej. Tgawdi aktar. L-istess, tgawdi aktar it-tieċ hija ifhimni għal dak iż-żmien li żewġin aħna naħseb li kien sabiħ dak iż-żmien. Għandi xi ħaġa fuq tiġijiet. Blajt ħafna rigali. U jena dimma zewiċ u maħat xebda u jħed maħan. U mux ħalletu ħurri għallu għura. Never say never. Tal-ħad ġili mortu tiċ li maħkinx li suppost kol kod mordu għem. Ġara. U kolħat jgħamelek, maħaw xaxa. U jena ġaw l-ħafna fari fit-tiġijiet, tinżix. Darba minnom ċempel il-telefon, missir għalli jgħem mara fejnu ċof. Jena xsebt li dik id-dar, fetħet li wahda bil-bagalija, bħajti l-attaraċ, għattila. Fej, għan ibdik sinjura kon ġiġasijata, għart il-sol, tax minn tiġal tiġ, għart li li ta' naħseb you're in the wrong house, għart li għahna l-makeup less, di kam li turna li fet tlek il-bib. No, ma ġaħet, no, ma ġaħet, ma ġaħet, ma ġaħet, ma ġaħet, ma ġaħet, ma ġaħet. Inkel, inkinu għabduni indo ftiċ, ġo hotel il-Belt, South Street, armajt il-PA system ġo sala u kien jistalla l-oħra. Ġifiri, fl-istess baħar edi. Imma fl-oħra kien hemm tiċiħor. Fi wasal kienu għonaj sal-oħra. Xaxa u tano, tintaqgħu ħafna ovvjament fil-programm ta' Angela, ma' differenti ħafna. Ulu, jiena ġej minn Mars. U hu minn fejn u Jupiter. Minn Jupiter. Imma naqblu ta'. Jiena nieħu gost inħallihom. Jiena għalhekk inkun iridhom flimkien fil-verità. Iva. Għax inħares fajnijom, ninduna xie kun hiret. Għat il-diskar. Għaraw laffariet minn angoli differenti, għaj fissiex li taħħatajja fu teħi ħazin. Ismani, ħadda raw il-lum ekin ġeldu kox. Il-lum ħajkun program li ħalli jibda minn għawnu ftitiħor, diġa bada, pero. Le, sorpriza għedha. Ma bedix il-program. Pero il-program, nizzaw minn kwarta. Li ħalli jibda minn għawnu ftitiħor. Mux ħajibda il-program, program bada. Is-sorpriza. All right. Nispera. All right. Nispera li nitlaq minn aħbi btaqom. All right. Dan waqt ħajibda b'għaw emmek. Regali. Mela, nfakrukom illi għandna aktar sorprizi, aktar lob, u l-loba li jmiss iġġib l-isem ta' Minu il-Giddib. Ilna ma nilabuha din il-loba, nfakrukom kif tintlab, ħanajdu storja, jina ħanajt storja, Ġożmar se jgħid storja, għandkom ċans issaqsuna fl-aħħar mistoqsija kull wieħed, all right? U f'dawn ħames minuti li ġejjin aħna se nirrakkuntaw l-istorja tagħna. Wara tiġu taqtaw minnu l-giddieb għalfejn, għaliex storja li ħankunu għadna aħna jista' jkun tiegħi vera u ta' Ġożmar mhux vera, jew viċiversa, Ġożmar vera u tiegħi mhux vera. U għalhekk intom se taqtaw minnu l-giddieb. Minnu l-giddieb u tgħidu nisma' qed jikdeb Rajin, qed jikdeb Ġożmar. Preparati? Tajjeb, mela, tlaqna? U jibda? Tibdint. Għanibda jien. Għanna 5 minuti. Mela, di esperienza li diffiċ li ninsa. Kien is-sibt, kont id-dar wahdi, fil-ħodu jien għaddeċidejt li għandi kamra fej fiha kelli l-madum ekstra tad-dar. U rrid innadda f'din il-gwardaroba li fija kien hemm il-madum fija. Kont waħdi d-dar u mandu najċ li kien hemm il-madum iżar li kienu qegħdin hawnhekk u mort naqbad il-madum twila. Sewwa.
meta ġbitta kien hemm travertin, biċċa travertin, biċċa rħama, u waqgħet li fuq subajja l-kbir ta' din is-sieq. Rajt ħafna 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 dem, fil-fatt tagħni ħasħażin żgħira xi nibża mid-dem. Ma kellix il-mobile fuqi mort niġri għal-mobile, baċċu gaman għażwirt saqajja mew ċempilt li Ryan. Ryan ma kienx ovvjament id-dar, però f'temp ta' 6 minuti wasal, kombinazzjoni kien il-PPS. Ħall-kamera darbtej tal-bypass u spiċċajt jiġifieri l-isptar. Subajja weġġajtu mhux ħażin, jiġifieri kienet ċena li ma nixtieq il-ħadd jgħaddi minna. Spiċċajt però fl-emerġenza fil-wheelchair b'saqajja mogħtin in-nies qed jaraw sibtek. Mu jiena b'saqajja l fuq u fil-għaxija niftaħar kien hemm it-tieġ tal-Ludwig Galja. U Ryan qed lu l-lejla xorta rrid immur it-tieġ, daħal impossibbli ma jistax ikun tmur it-tieġ il-lejla. Insomma, ħadt xi painkillers, kellimt it-tabib, mort nagħmel preżent it-tieġ xorta waħda, kulħadd ovvjament ra li saqajja u subajja kif inhu. U domt biex neħħilja biex ifiq subajja kważi 6 xhur. U sallum ifimni għadni minix 100% ħanajdu hekk. Imma dik esperjenza li ma ninsiex u li naħseb l-iktar darba li bżajt, waħda mill-iktar darba li bżajt, għax inni bżaħ ħafna middem u kont waħd id-dar. Jiena min jaf li minna ħadd oħti miż-żewġa lill-dulċiera u dejjem kont inħobb dan ix-xogħol. U l-ewwel xogħol li kelli kien propju ġewwa d-dolċerija u mbagħad tallimt nagħmel is-sena ta' dulċier. Minix da' sekkintis, imma fejtlu affarijiet ta' kejkijiet u affarijiet hekk. Anka preparamenti waqt li jsir ta' tiġ, kienet xi ħaġa li kont nħu gost nagħmel. Kont immur bih ġari biex nipprepara u nagħmel dawn l-affarijiet. L-iktar li kont nħu gost meta kont nimla dawk il-barkets, il-kanapez biex niftehmu, kienet xi ħaġa li vera kont nħu gost nagħmel, u anka wkoll mill-aspett tal-ħelu. Minix xi wieħed li niddiżinja l-ħelu perfett, imma naf nagħmlu u naf nagħmel ukoll ħelu tradizzjonali ta' żminijiet differenti. Apparti li niklu nagħmlu wkoll. Qatt ma ta' fuq televiżjoni, qatt ma sajjart fuq televiżjoni, imma forsi xi darba tiġi l-waqt illi din nagħmilha xi passjoni illi ilha ġofija minn mindu jien kont żgħir ħafna. U dawk huma l-istejjer tagħna. Min hu l-giddieb? Jiena jew Ġożmar? Għandkom ċans mistoqsija. Sona mistoqsija. Jiena mistoqsija l-Ġożmar. Iġifieri l-madum fil-gwardaroba żommu int? Din hija gwardaroba Eng minn dawk il-garden furniture ngħidilhom jien ma nħobbx l-affarijiet jidhru d-dar xejn. Vera ma nħobbx, jiġifieri natti kollox. U biex innaddaf din il-gwardaroba minħabba li tanti tqila bil-madum fiha. Ovvjament kelli noħroġ l-ewwel il-madum kollu. U jiena m'inhiex xi wieħed li nnaddaf ta' barra minnha, u jiġifieri din ma nafx kien. Jiena għandi l-impressjoni li Ryan is-soltu jinnaddaf. Ekku, vera. Però din il-ħaġa xtaqt li meta jiġi d-dar isibha lesta. Nixtieq nikkummenta ma nistax. Tano? Fil-fatt. Jew Lilja u l-Ġożmar tistgħu jissaqsu, jiġifieri. Aħna naflu inti OCD fl-indafa, kollox organizzat. Għallu dak jitfalli dubju fuq l-istorja ta'. Għandek xi mistoqsija jamma? Lili. Kemm tikkonferma li inti? Xaxa? Li qed tgħid il-veri. Lesa dukom. Mhux ħansaqsi xejn. Jekk ħanejt le, ħanejt mal-lew. Stajdinna stajdinna wara. Żmar xi kemm ilu li qed tgħid. Mela dan ilu it-tieġ ta' Ludwig 6 snin. Anki iktar naħseb ta' minn. Ħanajdlek, konna noqogħdu d-dar imma ma konniex għadna fuq, jiġifieri konna noqogħdu isfel. Naħseb xi 6-7 snin. Mela skada l-ħin. Min qed jgħid il-verità, Angela, jien jew Ġożmar? Ryan jew Ġożmar? Ġożmar jew Ryan? Jiena naħseb Ryan qed jgħid il-verità. Mela l-giddieb huwa minu l-giddieb? Ġożmar. Ġożmar il-giddieb, tagħna. Ġożmar il-giddieb, xaxa. Jien il-giddieb. Ryan. Jien il-giddieb. Mela din tnej kontra tnej. Nersqu lejn din in-naħa. Ħalli naraw li mija l-istorja li ġrad vera. L-istorja vera hija ta'.
Ġozma! Dak huwa dak ir-ritratt huwa fit-tixtal Ludwik il-bist ovvjament. Taf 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 għal-diffikulti. Għax inti qed tgħid li għadek qed bagħti salu ilu 6 snin. Id-differ, id-differ, differ dan biex dambi jikber, però ma jikber qatt bħall-ieħor. Jikber imma ma jikber qatt. U jiena biex nagħmilha ċara nħobb nikoll il-ħelu ma nafx nagħmlu ma kellix idea. Jiena niftakar x'kien jiġi. Meta kien żgħir. Ma kellix ok. Din niftakar xkont ħobb tagħmel. Noqgħod impalla waħdi jkun semmix. Kont u dimil mela nitkellem. Fi xkun u kien jagħmel fuq fi xkun, ikun xikun. U jikteb isem, jikteb don't touch. Ġi ma tax tmissu dal-fisqu. Biex tagħmel reklam bih. U mbagħad joqgħod jagħmel ir-riklam bih. Jiena fil-ħelu le imma vera u ngħid di malaj malaj din l-istorja ġrad vera tistin ilu. Jiena il-programm kien rekordjat, konti għadda kizmin mal-PO qed niċċekjaw il-programm li kollox sew u dajċem pilli daqal li taġġilx għalli ma weġġajt. Għatlu tlaqt vera ħadd il-kamra ġifieri mort, insib xuga ma nabjet kien aħmar. Tant kemm ħareġ l-udem, li ġara vera qatt ma jmiss xejn ġożmu ngħidlu tmiss xejn qodni sal-lum ngħidlu tmiss xejn. Ma kellna dil-gwardaroba b'daqqa. Qabad mar ressaqa kien hemm maduma tafu l-madum kemm jaqta. Sar ħama kbira hekk kienet u qatt fuq saqajh eżatt. U imnalla qalulu x'kien jaqta subeħ ħbar. Imma dik għaddiet ukoll. Tajjeb, proset mela s'issa. U grazzi nixxu issa. Qegħdin jerfuq Thomas. Ma nsax min jaf kemm jaraw stejjer hekk u wara. Mela, grazzi il-team kollu. Ħajitla, il-ħin jerġa u din hija għandna ċan storja malaj u rajt l-aħħar storja tlaqna s-saltana, bżonn ġruha. Mela, l-ewwel darba li sifirt kelli xi li niftakar għax kont iżgħar ġi li sifirt, però l-ewwel safra li niftakar kelli xi 5 snin, kont sifirt ma' missieri u familjari u fil-flight ma konniex bilqiegħda ħdej xulxin. U konna missieri u titi sewwa, issa missieri kien għalih u titi kien għalih maħdehom kien hemm sit available. Allura jien fil-liqgħet fil-flight ta' 5 snin ħdej il-papa u fil-liqgħet ħdejn it-tsija fil-flight, fimt? U insomma, u dħalt it-toilet ma' titi l-ewwel darba u dħalt waħdi u ma stajtx niftħu t-toilet. U sejjer nissara mal-bib tat-toilet u ġiet insomma tsejti u fetħitu li għax kienet għadem qed tistennieni. Sada tant jien minn dejjem kont x'tajdilha il-kelma, kont prozuntus, thank you, għax kohana jitkellmu ħra. Minn dejjem kont prozuntus u għat li għat irrit nerġa mur u niftħu t-toilet issa. Insomma, da kien fil-bidu tal-flight, għal-Gatwick. U għadek sissa. Tħalt, il-flight ma kienx mimli ħafna, tħalt fil-toilet, kien fadal xi sija niftakar. Tħalt fil-toilet u għerġajt ma stajċ niftħu. Pero l-problema li t-sijti ma kienx miħaj u t-sijti minna li għalin jgħat bil-qeda ħdej mis-siri. U mis-siri bil-qeda minna li għalin jgħat bil-qeda ħdej t-sijti. U ħat ma nserta għam biex jgħamil toilet. Allura ma setaw xie ndunaw, bdejt najt imma ħat mojt jismani, u għamilt kważi sa qabel ma ġi biex jinżel il-flight, kważi sija ġo toilet ta' 5 snin waħdi nibki, għalli xumbat ġew l-air hostess, issa xumbat jgħidlek importanti kull ħat ikun bil-qeda, u għammek ġew jitċakjaw l-air hostess jekk hemm xi ħadd fit-toilet, u ovvjament sabu li li aħmar nirien kelli 5 snin xar itwilsaw. Uħarġuni barra ġifiri, ovvjament, imma dik ma ninsija qatt kienet trauma li għamilt kważi sija fit-toilet tal-ajruplan u kelli 5 snin. Jiena ħammu lura fit-tfuliti wkoll illi tafu li nieħdu l-kejkiet l-iskola u jiena dejjem nkun irid li kolli l-aqwa kejk, dejjem kont naqra kollox eżatt. U darba minnhom kelli dal-kejk mara li ħiddadi niftakar u kien kollox eżatt. Saġalt ukoll li dadi wassalni l-iskola biżgur ma jiċċaqalqilx fil-van. U jien għaddejk għaddejk taf kif kollok 6 snin, 7 snin u bagħad ikun għandek diġà tfal li huma akbar minnek. Jien minn dejjem ma kien fini xejn, mhux issa fini ħafna, ma minn dejjem kont. Allura ġilli ma taranix għaddej. U għaddej ferħan jien biex nieħu dal-kejk għall-klassi għax konna ħalluh x'imkien u bagħad noħdu fil-klassi. U jienu miexi spiċċajt mal-art bil-kejk ġew iċċi u għadni niftakar dak kien wara mbagħad ovvjament il-ġenituri tiegħi u jekk tipgħu anke l-iskola ġaluni biex il-birthday jkun aħjar. Imma għadni niftakar sal-lum u dak kien wieħed mill-iktar birthdays għalkemm kont żgħir imma mbarazzanti li qatt kelli għaliex spiċċajt bil-kejk
kollu krema mal-art u ma kellix inqassam ukoll l-isħabi li mbagħad anke snin ta' wara ma ridtx nieħu kejk l-iskola. Qed ibda minn hawn issa? Ibda minn hemm. Le saqsina mistoqsija. Alright. Ma kellekx biex tixxi kejk ieħor jew tagħmel kejk ieħor. Le ma li ġara huwa li l-kejk ninkiseru quddiem it-tfal. Il-kejk fil-verità ħadtu l-iskola jew mhux ma kellix kelli biex nixtri, ma kont diġà qed l-iskola. Tifel ġifier ma nistgħux iġibulek kejk. U mbagħad imma t-teachers għamluha. Li inti ġej minn familja fimt tal-ħelu. Le, ma kinux qalu l tad-dar, ġib qajt l-istess kejk, le. Alright. X'nagħmel nistaqsi? It-sija l-Ingliża. Iva. M'għandix mistoqsija. Angela. Asina m'għandix mistoqsija. Ok. Ma li fuqaw, minu l-giddib? U t-nejn donnom real. Jekku, Ryan jew Josmar, minu l-giddib? Josmar. Josmar l-giddib? Aw, Ryan. Le, daċi, ma li għaw. Jiena, all right. L-istoria tijaj, ok? Xaxa? Inti Ryan. Jiena? L-giddib. Ryan. Jiena l-giddib? Ryan, għan imxu ma l-kurrent. Kolla tajdu li l-giddib? Għanna raw? Bello baddi, vera! L-aeroplan, meta vera s-sakkar tal-tej fil-tojli. Jena. Xaru, għallinna li xaru fil-tojli. Bello baddi, jena. Għadna vera na fu niktbu, banna xilin l-qabat. Proset, proset kolla kemmintom. Ma ninsi għat, ma vera, vera. Tħalta ġajt, u kif xriċ minn emmek, vera bkejt. Għallu li ma xerġajt tħalta għamel wahdek il-tojli, timma rrit niftħu jena. Ovvjament, bija ma tiegħek ukoll tojlet ukoll tistassi. Le, li veru, kienet vera ta' rajqa u ta' Josmar għax naf li tsija l-Ingliża u bdejt ngħid Gatwick. Mill-ħelu, mhux ma lejtu kejk ieħor, jekk hekk mar tajjeb rajtu. Ħajt disappuntaw żgur. Mar tajjeb, mar tajjeb. Le fil-verità ħalek waħda. Fil-birthday jiena ma kontx nieħu kejk l-iskola għax kont nisħi ħafna. U jiski kien. Għax kont ngħidilhom vera ġifieri. Kollox l-oppost. Mela, ħankunu ma kom dal-waqt, eh? Sorpriżi jkomplu f'għawel pawl. Et-tigde, fejn tal-gibdi? Tara, bad! Ok, lura mana u għanna issa il- loba. Helwa, helwa, helwa. Il-loba tal- Jukebox. Jukebox! Jina... Hey! Mela, il-jukebox tintlapek, issa drajtuna. Tridu tiġu, jek tafu. Jek tafu kanzunetta, tiġu tiħdu kapsola minn hawnhekk. It-tajt li rridu ntuko. Mela, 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 mela. Min ħajkollu l-iktar kapsoli. Ma nistgħux inkantaw. Tista' tkanta ħafna. Ma jiġik it-tajt f'moħħok. Titri t-titlu xorta, ara, ra, kompetittiva diħla fi Angela. Enrico Papi. Enrico Papi. Ule, mxie kraħ Enrico. Vera sabiħ. Meta kien zaħiru. Le, xdifferenza. Sa, di gosti, ju. Inti għajnejk zbiħ, u mandu għajnejk kora. Għajnejk zbiħ. Għamilinna, għamilinna bieċi. Għat marajċ. Għakem sabiħ għadju. Jena marajċ. Vera sabiħ. Kuħa kanta xilek, għabba toqqa toqqa. Isma, għalunna biex inkantaw, tibżaw, se konna programmi fejn, ħani provaw, ħani provaw, ħani provaw, xini, ħani s-ulaw. Għara xinu ġej, għara, aħna ħani s-ulaw. Mela, ġdila xal darba kienaw naqra. Ma jmux nizol u għettej. Le, le, tiġu fuqna. Jek ta' fuqa ħudu kapsula, importanti li zomu ħdejkom ħaktar, ma jkollkom ħaktar. Mela, tirbħu. ħani bdew bl-ewel kanzunetta, tlaqna. Ta' Natasha, taqsam minn ġol fligu, fejn xew qed il-edew, jarqu kull darba rħin. Kom saġla. Dan kien fi żmien il-gwerra, inkompenna il-ħidma, kont tiġi bombardjata tal-għadu kull il-ħidma. Thomas!
Tittajda sew eżatt, u bil-wieqfa, u bil-wieqfa, u bil-wieqfa. Aħjar ħalli tkunu preparati sew. Ej, jisa tal-latini. Grosso! Somma dej. Hemo must be home. Jina Angela. Ditti taqtaħħa zgur. It-tini wahda. Tlaqna bit-tini wahda. Celentano. Tittuħu taħu kapsula. Zawad, nima laf xini. Azzurro. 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 Yes, it's more than a drama. It's something in time. Napa min malismi. Oh, it's kept it really. Mela, Eya, Fadalko, Tlana. Oh, yeah, that's it, Jilby. Eya. Quanta si masfilic. Meta. La. Quando? Dai, tu sfiegh il quiz. Cara, dai, è perché. Ehi, fanno cosa non mi va. Cos'è? Mushla wlen. Fai che. Kif sha'ala hay, fai. Shehlew. Xihlew, xihlew. Għalli simaw din issa? Tika ta' zmin u għalek għata. Dinja ta' għalek. Seven days. Tittuħu kapsulek ta' fajn. Ħajajda l-waqt. Alla jaff meta. Ixċem xuxċita! Ixċem xuxċita! Prova se teja! Dwilek tajba, tajje! Ixċem xuxċita! Iktar moderna di. Dika sminek, xax. Għajna, l-smin disastru. Min n-zannis, nisimu. Imma r-rows man sejtix. Il-rows nixem blitne. Nsejt l-bis, imma meri fil-veni da, mux rows. Moħ, ok, meja ħataq taħħa. Ħajdua. Lita! Tifta kruħ, elkin hemm post. Nej! Tejx kem konna morru fuq. Wieħed. Zero! Avera! Le, ma ndux jaqsam xej. Dik Kristina ta' vera kienet tkanta. Havana! Havana! ċaħda ġemmi l-studio, mela! Ħana t-għalli jmin zita fuq għazgu. Avera! Fuq għazgu di. Thomas. Murħallini. Murħallini. Muru Halini, Istade Yatil, Yatil Lek Tlaq.
U kif jgħid il-Freddy, il-kbir għadu ġej u vera kbir għadu ġej, minn għu fitħu għal-waqt sibtek, imma issa, ejja fejn mort, ejja kanzunat toħra waqt il-ġubok. Ix ma dakka Angela! Ejja, ta! Ta, fadi, jenċ, xekon, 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 Thomas. Tajnux, tajnux. Jena nafa. Le, ma l-ra wahda. Le, tajnux. Le, emtano, emtano, emtano. Sex bomb. No, le. She's a lady. Bravo. She's a lady. She's a lady. Mela, jena mort il-konċert. Jien mort il-kunċert ta' Tom Jones u wieħed mill-aktar kunċerti li disgustajt ruħi sinċerament. Kien kunċert tajjeb ħafna imma dik li fl-aħħar tal-kunċert ara ħafna nisa ta' ċertu età. Kulħadd tira bil-panties u jwaddablu l-panties on screen fuq l-istej. Imma l-ommur ħallini mitlaqlen. Hekk jgħid, pera! Stuck on you! Brava! Brava! Ciao, giovane! Ciao, giovane! Ciao, anche con il dargi, lo sento, ah, stacca. Mela, leave it. Such a feeling's coming over me. There is, honey, compliments. Mela, mela, lera, sec, la hatta. There are stars in the sky. Eja. It is incompliments, ma ta' fatto. Mela. Cause we're. Mela, ho caffè. Hamsa. Erba. Completini. La seg, la seg. I'm on the top Lita. Of the world. Brava! Brava! Down on creation is the only expectation I can find. It's the love that I've found ever since you've been around. You always put me on the top of the world. Bra, kemet tirba! Kemet tirba! Filli tirba! Filli xejn! Mela! Għalek għattilaj, għalek għattilkom! Maħniex fuq! U għedet għodkajta! Isma, nitano! Tista tamlinna song, ta, għanna l-pjanis, kont kanta! 35 sena! Għasira, għasira! Nishti, vera, unaf li għamħafna ristennew din il-xewqa. Għamilinom realtà, vera! L-għuħi għamilinom realtà! Sala, fli! Mela, sala, falta għal-għal, teja, wieħed, teja, tano, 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 L-imħabba! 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 Bicċa Zahira! Ma il-klim fejn? Ħansibu l-ek il-klim! Mela, ħansibu l-ek il-klim u ħal-amluwa! Mela, komplu il-abu! Sa' il-tazza kem jinsibu l-klim, għanna kollo xek, essa vera di, ma kjajnix! Pero qabel, qabel fadan l-axħar! Mela, moħkomaw, qabel fadan l-axħar kanzunetta fil-jukebox! Għana għum nsiħa taħħa, mela sissa, sissa Angela ġifiri. Angela, isma dik. Erba, kem għandek, ħamsa. Sissa għanda ħames kapsuli Angela ġifiri. Sissa Angela, illi edha rebbiħa waqt il-ġubok stana. Fadal l-axħar kanzunetta, għana għamlu l-axħar wahda un bat nisimaw
esklusivament il-vuċi ta' tagħna, di żomma u b'dawri l waqt niskata, diżgur ħadkun, di ħadkun esklusiva kbira. Mela, vera, issa di b'najni għal-verità. Mela, ħan nisimgħu issa l-aħħar kanzunetta mill-jukebox. Mela bil-mod, mela l-ewwel eżatt tkom ċans fil-verità, xorta. Ħanna rakemandek, ħanna rakemandek. Ejja, xorta, xorta l-xejta. Le, xorta l-xejta. Mela, l-ewwel imma Thomas, mbagħad ma niftakar. Bastano, mbagħad xaxa. Brother Louis. Brother Louis! Tażmilna, tażmilna. Posta. Tażmilni, u x'dijam? Tażmilni. Tibbar ħafna minni. U le tażmina modern tok. Tażmilna, tażmilna. Ej, tiż. Ej, tiż. Għatta minn da t-tinti. Ej, tiż. Allora, ej, tiż. Ponza, ġu, Mela, bil-għaw ma nal-tano issa, għabel ma nal-tu għall-imis. Il-klima unek, kara, tano, l-mikrofon emek. Ibqaw bil-wifa. Mela, mela, nitlop il-Angela, il-ċaxa, u l-Thomas iġudin. Għan għamlu tal-Eurovision, għan għamlu għamlu għabel, ewla, ewla. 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 Ewla, Da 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 mela mela xorta ma fejtri tlaqna ħanibda skuza tix nibda l-klima tħol mija inti ejja mela le mela fittix torri filosfi u poeti biex mistoqsija lilom saqsejt xini l-imħabba kbira ta' zaza din it-tweġiba f'qalbi ħassejt l-imħabbi baċo bew sat fisser ħaġa li l-qalbek tmiss u sejhu lakis l-imħabbi bew saħel waqt sokku li jimbuttaw x-xuftet waqt li jina l-ulajni u Bravo! Tuħ applaus il-tano! Talli tani l-kanzunetta, mela! Għan fakrukom! Kif ħassejtek tan? Mela, ma lew, isma, namila ċara. Minaj riherzi. Ma kendix riherzi, diċa ħajna. Minaj pjanata. Ta' ġomokki kien eddi. Di ta' ġomokki, fal ma jamil, da' kiddal. Uwija, ma na' ek nuħdu għos, sosta din id-dal. Ta' ġomokki u grazzi u kolli. Kristina Harding, illi mill-ewwel, ngħidlu sma ħobb dik is-song, jaqbad u jitfa' millu, vera, vera. Dejjem ngħidha għamilna kwiz ta' vera bik, mela, sorry lemmu law. Ħaf fakrukom bis SMS ħafna rigali għax istgħu terfu. Ma fossu hemm dan partikolari minn ftit ieħor għandna l xi ħadd li ilna nistennew ukoll ħadkom magħna. Għandna sorpriża likom mhux aħna fuq minni. Dan kollu dal-waqt u ħankomplu sorpriża tagħna. Ejna u xtaw terfu. Ekku! Għanna loba ħelwa. All right. Pro nilqaw maħna l-ħat lif. Irkom il-saqsuna li għafejni. Kienet kum maħom dejjem f'kull program. U fil-fatt l-lum, ħalli terġa tkun maħna nilqaw maħna l-ħat lif. Ela! Kibret maħna. Kibret. Għazgulli kibret. Ħeħi. Għajdilom hello n-nis. Hello, Nies. Għala, xieġmila għanna, kem għandek il-sela? 5. Bdiet ma'na tatu. Tatu bdiet ma'na. Ħatalaqom kienet. Mamma mija, kif jgħaddi żmien. Kem inti sabiħa. Intkom ok, just summer holidays. All right, all right, aħna. Għaddejni jom għamil jom. Għaddejni jom għamil jom u diħlina l-milit. Mela, li ħana għamlu għadan. All right, Ela. Issa, ħatmur iġib kaxxa. Ismani, Ela. Dinja l-loba tal-kaxxi. Mela, ħalli ħalli naraw. Kontu tajdunna l-loba tal-kaxxi, ma l-loba tal-kaxxi ħadet zvolta differenti. Din hija l-loba tal-kaxxi. Mela. Ħan nispjegawlkom li ħad għamlu għadan. Hawnhekk ħad tibda bdi, mela hawnhekk hawn erba' kaxxi. Okej. Kaxxa għal kull mistieden li għandha magħna. F'kaxxa waħda minnhom hemm rigal kbir. Ant meħat inserta ma nafx.
il-persuna li ħatirbaħ il-musical chairs ħalli jiftaħ dik il-kaxxa u jekk fija jkun hemm ir-regal il-kbir mela hekk ikun rebħu. Mela il-min ħalli intu għadi kela mur tiegħek xi ħadd mill-mistidni li għandna l-min tixtieq tiegħek. Lil Angela. All right. It's kaxxa, Ella. Thank you. Fidea hixxu, fidea baċaħħa. Il-min ħallintuwa. Lil Sasha. Il-ke femminista, diġa s-sifla. Diġa turi, kara. It-tilet kaxxa minn settija. Lil Thomas. Kulħadd għandu li għal partikolari ma xi ħadd minnkom għandu il- Urraba kaxxa minn settija. Il-weekend break. Mhux hekk. Xi ħadd minnhom għandu lejl ġewwa Sea View Hotel. Għalih huwa l-mistieden miegħu. Mella tixtieq li xi ħadd tibiddel? Tixtieq li xi ħadd tibiddel il-kaxxa forsi. Min min? Il-min. Il-Angela ma ta' min? Mal-gerl l-oħra? Jew. Jew, ma Thomas, all right. Ma Thomas. Ma dik hija t-tibdila, it-tibdila ta' Ela. Il-gal il-kbir naqsu. Ejjew hawnhekk għaliex li ma ddilkomx huwa, ejjew bil-kaxxa b'kollox. Mela bil-kaxxa b'kollox. Għax ħadd ilagħbu musical chairs. Inti taqa' fil-mużika kollha. Mela, aħna nagħrafkom. Inti taqa' fil-mużika sibu s-siġġu. Min ħajibqa' bl-aħħar siġġu. Irid jiftaħ il-kaxxa. Nisperaw illi min jerbaħ ikollu r-rigal il-kbir. Tajjeb? Tajjeb Ela. Mela għala ħat għilom. Kif sen duru, eh? Min Angela Lim. Min Angela Lim. 3, 2, 1. Go. Le, le, le. Għajannes, u għala, għaxxol tuna daw. Oh, mxaxa, oh. Oh. Woo. Baqat Angela barra. Mela, all right, memx ta' melenx. Umu erġaw, erġaw, mela Thomas, Tano u Xaxa, tlaqna. Memx ta' mel. Xaxa barra. Zommu ħalissa, zommu fidejkom, zommu il-regal, zommu, zommu. Ħalissa, zommu. Mela, tlaqna, l-axħar wahda, l-axħar wahda. Ħana la minn ħajirba. Għax indur jek qed tistordi, jew mhux. Qed tistordi sabiħ għax rebaħ. Issa! Ela! Ela jalaw! Vera tistordi. Ejja, ela, bil-mod, bil-mod. All right. Mela, ħalli nibdew sekonda, ħanibdew mir-rigali ta' li ma ntrebbux. Ta' li ma sekonda, ħanibdew minn ta' Angela. Ħanibdew ir-rigal ta' Angela. Angela għanda. Angela kella. Il-ħali. Il-ħali. All right. Sewa mil-bdiltu tom. Mela. Issa ħanna rax kellijen. Ela. Ela ħatiftaħ il-rigal il-rebbi. Thomas, anki jinti ħali b'kellek. Ħanna raw. Ela. Ħanna b'dan il-ċaċa. L-ċaċa għanda. Il-kafe. Coconut? Tajjeb. Utano? Dareba għal-weekend break. Għada kif irbaħ, lej romantiku għar żewġ persuni fi Sea View Hotel! Bravo! Ela! Mux ta' nistib nekni għax. Partner, u. Vera fortunat, eh? Mela, ħana mlu għacħara. Ela ta' tilkaxxi. I? Ma konniex nafu. Ma najdu lix fej morru l-kaxxi, najdu la tibdila, fil-fat il-kaxxi huma l-istess biex żgur ma nkunux nafu. Rebaħtu. Proset! Mela, Ela ħatibqa' magħna. Qabel ma nagħlqu nitlobkom ters u dik il-naħa, tagħnu proset, ejjaħdejja tagħnu, ejjaħdejja tagħnu li nixxu li jerbaħ, m'hawnx għalih. Vera fortunat, eh? Sewa semmejt fil-bidu. Ħan jitolbok tilbes il-blindfold malaj. Nibqa b'nuċċali. U kif trid? B'nuċċali fil-kas, ħata raħjar tajjeb. Mela, u du foskom, poġġu fej kontu, poġġu fej kontu, ħallu hemmhekk għalissa. Mela, tagħnu ħajbqa' hawnhekk it-tara. Le, għax minn uqta unnek fil-nofs li ħan għamlu għadan. Mela, ħalli namlu na' atmosfera. Jien ħsibt l-ħlista. Na' atmosfera, il-radio keġobkom. Għawek, ġozmar, na' atmosfera. Mela, nitlobkom t'umu bil-wiqfa, umu bil-wiqfa, umu bil-wiqfa. All right, ħan għamlu na' atmosfera, ħadulkom sa' jiġri. Tajjeb, ħadulkom sa' jiġri.
Mela, taħlu, tuħux għataċ ħalli b-sek xaħġa partikolari. Mela. Senna xuħil kollu, xa. All right? Tajjeb? Oqtek? Et titħaq, Saċa. Le, le, le. Mela, taħlu. All right? Għantuk dan xaħġa fidejk? Tista' tixorbu, ta' toqgħod tinkwieta, mela. Alright, okay? Bil-mod għax toqgħod, ta' bil-mod, bil-mod. Din xtolb, mela. Tista' tieħu jekk trid? Dek sekonda. Mela. Tagħdu għalinna li għandu xewqa partikolari. U x-xewqa tiegħu illi jmur ġo post partikolari. Illi huwa Fejattinna, tano. Il-Hawaii. Il-Hawaii. Aħna mussan li batu għzgur il-Hawaii. Imma, il-Hawaii ġibni ħaw! Tlana! Għana fretta naqra l-ewel. Vieni stai col maho. Mela. Idħol fin-nox. Mela fin-nox, fin-nox. Sejja. Fare prova. Sorry. Oh. Xamiltuli, xamiltuli. Viva l-Hawaii! Eżatt. Xamiltuli, xamiltuli. All right, Dan! Ibqa' umana, kull ma' għamdan waqt! Grazzi, Xaxa, Angela, Thomas, Tano, ul-Hawaii. Grazzi mill-qalb li għamlunna l-atmosfera tal-Hawaii lill-A-Line Dance Company lill-Alana. Kemmitu ħadet paċenzja kbira bija u bit-telefonati tiegħi. U grazzi lill-Zeffina kollha, bravi, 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 grazzi. Grazzi lill-Lela, ħadkom għana ġumadila, grazzi kol mażom għala silibsu, lill-Lela jidrom baj. Grazzi lill-Christian Harding. Grazie lilkom, nixtieq nirringrazzjaw ukoll minn hawnhekk lil-Vigo menswear ovvjament tal-id li bisnijaw kunata. Dak li tkun titti modell imma llum qegħdin naqra over issa ġemal din. Ħadna gost bikom, grazzi mill-qalb. Għandna wkoll ir-rigali tagħlikom issa ħallukom bidejkom f'idejkom. Grazzi li kont magħna, grazzi kulħadd, inħobbukom ħafna. Inkunu magħkom hekk għal jrid is-sibt li ġej għal siftek. Ciao! Ciao! All right, come on, let's everybody twist now. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Yeah, let's twist again. Like we did last year. Don't you remember when things are really humming? Yeah, let's twist again. Twist and time is here. Yeah, round and around and up and down we go again. A baby made me know you love me so. But then let's twist again like we did last summer. Yeah, let's twist again like we did last year. Yeah, let's twist again like we did last year. Woo! Now I'll come, it's simply Jay.